Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar it-turisti li żaru pajjiżna fl-ewwel xahar tas-sena juru żieda ta' 17.5% fuq l-istess xahar is-sena l-oħra. Il-wasliet tat-turisti f'Malta f'Jannar li għadda qabżu il-150,000 ruħ, aktar minn 131,000 żaru lil Malta l-btala fil-waqt li kważi 14,000 oħra ġew Malta fuq xogħol. It-turisti li ġew Malta minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea żdiedu b'aktar minn 15%, waqt li dawk li ġew minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea żdiedu b'aktar minn 23%. Dawn iċ-ċifri pożittivi għal pajjiżna ġew irreġistrati f'xahar li matulu l-industrija tat-turiżmu madwar id-dinja ħadet daqqa ta' ħarta minħabba l-imxija tal-coronavirus. Ir-Renju Unit u l-Italja baqgħu l-aktar swieq popolari u ammontaw għal 36% tat-turisti kollha li ġew Malta f'Jannar. Żdiedu wkoll l-ammont tal-jieli li t-turisti li żaru pajjiżna qattaw f'Malta, bejniethom għamlu aktar minn 944,000 lejl u l-maġġoranza tagħhom għadu f'lukandi. In-nefqa tat-turisti li ġew Malta f'Jannar hija stmata li qabżet l-94 miljun euro, żieda ta' 11% meta mqabbel mal-ewwel xahar tal-2019. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.